Is-sigħat ta' qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista maħsuba biex tiddeċiedi liema distretti elettorali għandu jċedi kull deputat li tela minn żewġ distretti kienu kkaratterizzati minn konflitt ġdid. Jirriżulta li d-deċiżjoni li m'għandu jkun id-distrett li jċedi Beppe Fenek Adami għajmet dibattitu sieħ fil-Partit Nazzjonalista. Beppe Fenek Adami ma rridx iċedit minn distrett għaliex dak huwa distrett li għal snin twal kien marbut mal-kunjom Fenek Adami. Iżda oħrajn argumentaw li ma jistax ikun li Fenek Adami jċedi s-seba' distrett għaliex hekk jidħol biċ-ċans Godfrey Farrugia. U fil-Partit Nazzjonalista jingħad li biżżejjed rebħet Siġġu Marlin Farrugia li kienet eletta mill-10 distrett elettorali. L-argument kien li l-Partit Nazzjonalista ma jistax inaqqas Siġġu ieħor minn tiegħu la darba il-kopja Farrugia ddikjarati li sa tirrappreżenta lil Partit Demokratiku, però nista' Fenek Adami għamlu telefonati lil xi membri tal-Eżekuttiv biex iħeġġuhom jivvutaw favur li l-Viċi Kap iċedi s-seba' distrett. U l-argument kien li sema Bela innutar mir-Rabat u Antwan Borġ li kien deputat sal-aħħar leġislatura għandhom ċans ikbar minn Farrugia fl-elezzjoni każwali. Ingħad li dawn mhux biss ġabu voti aktar minn Farrugia, iżda l-alfabet ukoll għandu jkun favur tagħhom. Però mbagħad hemm dawk li argumentaw li m'għandu jittieħed ebda riskju u qalu li Fenek Adami għandu jċedi 8 distrett elettorali. Favorit li jħossiġġu għal-Partit Nazzjonalista minn fuq 8 distrett huwa David Stake li għandu appoġġ mill-fazzjoni estrema fil-Partit Nazzjonalista. B'hekk, ftit aktar minn ġimgħa wara t-telf elettorali, fil-Partit Nazzjonalista inħolqu konflitti ġodda.